Il-kap tal-Aġenzija Ewropea kontra l-frodi Giovanni Kessler ma xeċ quddiem il-Kumitat tal-Privileġġi tal-Parlament. Dan għax il-Kummissjoni Ewropea ma tatux awtorizzazzjoni sabiex jieħu sehem f'dan il-Kumitat. Dan għax kienet marfa bit-talba it-tnejn wara nofsinhar. Ix-xhieda ta' Kessler kienet mitluba mill-kap tal-Oppozizzjoni fil-każ ta' ksur ta' privileġġ li ntalab fil-30 ta' Settembru 2013 mill-Prim Ministru Joseph Muscat kontra Simon Busuttil. Dan minħabba li Busuttil f'indirizz il-Prim Ministru Muscat fil-Parlament kien allega li l-Gvern indaħal fil-ħidma tal-Pulizija fil-każ tal-eks-Kummissarju Ewropew John Dalli, allegazzjonijiet li Busuttil qatt ma sostanzja. L-Speaker Anġu Farrugia qal li huwa ma jaqbilx ma' dikjarazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea għax il-Kumitat kien ilu jikkorrispondi ma' Kessler mit-18 ta' Lulju 2014. Fil-Kumitat kien hemm qbil biex mill-ġdid tintbagħat ittra formali l-Kummissjoni Ewropea dirett bl-istedina għal Kessler.